Ecco, biex nkunu nafu aktar dwar is-suġġetti partikolari, ser ikolna wkoll l-internet. L-internet illi il-persuna tal-internet tagħna ser tkun Filip. Filip, għajdilna għaliex dan l-internet, din il-kelma li llum saret, jew aħjar minn ħofti tieħor sessir jew qiegħda ssir, kelma komuni bħal ma saret il-fax issa, daqstant importanti, x'inhu l-internet? L-internet hija dinja leha, dinja ġdida, għand fej tista' ssib kwalunkwe informazzjoni li trid ta' kull tip. Kull suġġett li se ndiskuti jiena żgur li se nsibu rux mala ta' informazzjoni dwaru. Ġifieri dinja xi ħaġa li inti permezz tal-kompjuter issib l-informazzjoni u xejn. Fatti s-suġġett li għażilna ġa sibt ħafna informazzjoni dwaru u hawnhekk għandna ħafna pages kif jgħidulhom. Imma insomma, l-internet jista' jgħinha wkoll biex ma nkunux magħluqin fl-istudio għax huwa mqabbad mad-dinja ta' barra, ara aħna mqabdin ma' barra mill-istudio. Sewa, però fil-waqt li aħna mqabdin ma' barra fl-istess ħin għadna hawn ġew ukoll. Sakemm indumu hawn ġew tajjeb naraw kif ser tkun sitwazzjoni hawn ġew.